L-istatistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea turi li matul is-sena li għaddiet il-Maltin kellhom l-inqas nefqa fl-Unjoni Ewropea fuq il-kirjiet. Dan jista' jkun dovut għal fatt li kważi 80% tal-familji Maltin u Għawċin huma sidin ta' djarhom u għalhekk jifrankaw il-kera. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li n-nefqa tal-Maltin kienet ta' 7.6% tal-flus disponibbli tal-familji. Il-Eurostat qalet li d-dinja l-inqas nefqa fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, biċ-ċittadini tagħha jonfqu kważi 24% ta' tħul tagħhom f'kirjiet. Wara Malta tiġi l-Latvja b'10%, il-Litwanja b'aktar minn 13%, ir-Repubblika Ċeka b'14.5% u l-Slovenja b'17.3%. Minnaħa l-oħra huma l-Ispanjoli li jonfqu l-aktar fuq il-kirjiet b'32%, Spanja segwita mill-Olanda bi kważi 31% u l-Iżvezja b'30.8%. Minkejja dan, biex jilqa' l-żidiet fil-prezzijiet tal-kera, fil-baġġet tas-sena d-dieħla il-Gvern Malti ħabbar li se jagħmel bidla radikali fl-għajnuna li tingħata biex is-suq tal-kera ikun aktar affordabbli. Il-miżuri tal-budget jaħsbu biex l-għajnuna tvarja minn 3,000 euro għal massimu ta' 5,000 euro fis-sena skont iċ-ċirkostanzi tal-familja. Is-sussidju qawwi tal-kera jmur jitfit mal-white paper li nieda l-Gvern dwar is-suq tal-kera u li bosta għaddiet fosthom il-Caritas, min iħaddem u l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi laqgħu b'mod pożittiv.